B'investiment ta' aktar minn 2 miljun euro qed isiru għatta toroq madwar Għawdex li saru mill-ġdid u kienu finanzjati mill-Ministeru għal Għawdex flimkien mal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u l-Ene Malta. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri flimkien mal-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli għamlu żjara fuq il-lan tax-xogħol. Hawnhekk intqal li f'6 toroq fix-xara irrabatu l-qala il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma bidlu s-servizzi tal-ilma u dranaġġ filwaqt li komplew jestendu n-netwerk ta' New Water. Permessa dan il-proġett qed jipprovdi lil residenti b'toroq aħjar u servizzi aktar affidabbli tal-ilma u l-elettriku. Il-Ministru Clint Camilleri qal li l-infrastruttura fil-Gżira u Ċija baqgħet priorità u matul din is-sena tkompla l-programm ambizzjuż ta' bini mill-ġdid ta' toroq. Għaldaqstant, permessa del kollaborazzjoni qegħdin ukoll nibdlu diversi servizzi, nintroduċu servizzi ġodda bħal New Water u fl-istess ħin ukoll inkunu qegħdin propju ninvestu fuq ċuħ tat-toroq ġodda sabiex fl-aħħar mill-aħħar igawdu dak kollha li għaddu minnhom kif ukoll dak li jżuruna. Minnaħa tagħha l-Ministru Mirjam Dalli qalet li dan l-investiment se jfisser kwalità aqwa ta' ilma u teknoloġija aktar moderna. Se nibqgħu għaddejjin bil-ħidma tagħna biex nipprovdu l-aqwa kwalità ta' ilma lill-konsumaturi tagħna sew f'Malta u anke f'Għawdex. Hawnhekk il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma b'kollaborazzjoni mal-Ministeru ta' Għawdex u anki mal-Kunsilli Lokali rat li filwaqt li jkun għaddej xogħol infrastrutturali nibdlu mains tal-ilma għal teknoloġija aktar moderna biex nipprovdu l-aqwa kwalità ta' ilma lill-konsumaturi tagħna.